Fuq il-ġurnal The Malta Independent on Sunday, Geoffrey Pulcin Orlando qal li n-nuqqas ta' rispett u d-disprezz li l-Gvern wera lejn il-Parlament laħaq livelli li qatt ma kienu ntlaħqu qabel. Dan kollu għal Pulcin Orlando sar biex il-Gvern iżid iż-żmien f'din il-leġislatura. Xi ħaġa għal id-deputat indipendenti li saret għad-detriment tal-partit li jibqa' jiġi umiljat. Filwaqt li jsostni li mhuwiex aċċettabbli li Partit Demokratiku jikkundanna lil membri parlamentari għax ma jivvutawx skont il-whip, Pulcin Orlando jsemmi l-kontroversji ta' dan il-Gvern bħaż-żieda fil-paga tal-Ministri, il-kontijiet tad-dawlu lil moljin u l-fjask tal-Arms u tal-BWSC, il-farsa tal-Arriva u tal-Fairmount. Pulcin Orlando jsemmi l-mod kif ġiet trattata l-kwistjoni tad-divorzju, il-proġett tal-Konkatedral ta' San Ġwan u aktar riċenti l-kwistjoni tal-privatizzazzjoni tal-parkeċċi u x-xiri tal-Isptar St. Phillips. Geoffrey Pulcin Orlando jtem jgħid li qed iħares il-qudiem lejn żmien fejn il-Partit Nazzjonalista jitmexxa mingħajr irbit ma' Richard Kakija Karwana u Austin Gatt u dan jista' jiġri biss jekk il-Partit Nazzjonalista jitlef l-elezzjoni ġenerali u mill-oppożizzjoni jagħmel eżami tal-kuxjenza. Sa dan it-tant id-Deputat Nazzjonalista Jesmond Mulliet b'reazzjoni għal mistoqsijiet tal-Gazzetta Il Kulħadd għalli sal-elezzjoni ġenerali l-affarijiet m'hemmx ċans li jitranġaw anke jekk Simon Busuttil jiġi elett viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Jesmond Mulliet qal li inutli Busuttil qed jgħid li jfittex rikonċiljazzjoni meta l-bqija tal-klikka qed taġixxi mod ieħor. M'hemmx rieda li jinbidlu l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista għal Mulliet. Huwa qal li biex verament issir bidla l-ewwel iridu jitilqu n-nies tal-klikka li qed jiddettaw sew fid-der kif ukoll fil-moħħbi.